Il-Parlament Ewropew approva riżoluzzjoni li tipproponi kwoti mandatorji biex il-pis tal-immigrazzjoni jinġar mill-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Din ir-riżoluzzjoni issa se tkun imresqa quddiem il-Kummissjoni Ewropea. L-Europarlamentari Laburista Miriam Dalli saħqet li din hija miżura li se tindirizza waħda mill-ħafna problemi li ġib magħha l-immigrazzjoni. Meta kienet qiegħda tindirizza l-Parlament Ewropew fi Strasburgu, Miriam Dalli appellat għal soluzzjoni fit-tul li tinkludi l-pajjiżi Afrikani minn fejn ġejjin il-maġġoranza tal-immigranti. Hawnhekk Dalli ddeskriviet is-summit li se jsir f'pajjiżna bejn l-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Afrikana bħala opportunità biex ikun indirizzat is-sors tal-problema tal-immigrazzjoni. Fil-Parlament Ewropew Dalli insistiet fuq il-bżonn li fuq kollox tkun salvata l-ħajja u l-identità tal-immigranti. Dalli reġgħet sostniet li għandha tkun indirizzata s-sitwazzjoni fil-Libja. Żiedet tgħid li t-tema tal-immigrazzjoni għandha tkun fuq nett tal-aġenda fi taħdidiet għall-Gvern ta' nazzjonali. Intant, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew, Alfred Sant, qal li fil-waqt li taħdidiet fil-Libja jibqgħu għaddejjin se jkomplu jiżdiedu l-instabilità u l-imwiet fil-Mediterran. Sant qal li issa l-kwistjoni tal-immigrazzjoni m'għadix biss waħda umanitarja imma saret ukoll ta' sigurtà. Fil-Parlament Ewropew ukoll Sant semma kif fi żmien 10 ijiem kien hemm aktar imwiet ta' nies marqa milli kien hemm meta għerreq it-Titanic. Hawnhekk saħaq kif l-operazzjonijiet ta' traffikar ta' bnedmin fil-Mediterran issa laħqu livell industrijali. Fi dibattitu Sant qal li azzjoni timblokk mal-kosta tal-Afrika ta' fuq hija l-aqwa mod kif jiġu salvati mijiet ta' ħajjiet ta' immigranti. Dan biex tkun imwaqqfa l-attività ta' traffikanti tal-bnedmin.